Żieda ta' 3.3% fl-ammont ta' ġimgħat li studenti tal-Ingliż għattaw f'Malta. Stħarriġ ippreżentat mill-Feltom juri l-aħħar xejriet f'din l-industrija. L-aktar tibdil sinifikanti s-sena li għaddiet kien fl-ammont ta' ġimgħat li studenti għattaw f'Malta, in-nazzjonalità ta' dawn l-istudenti u l-profil akademiku tagħhom. L-ammont medju ta' ġimgħat li studenti tal-Ingliż għattaw f'Malta żdied minn aktar minn 226,000 għal aktar minn 233,000. Is-sena li għaddiet waslu Malta ftit aktar minn 74,900 student, tnaqqis fuq is-sena ta' qabel. Studenti Brażiljani kienu dawk li l-aktar għattaw ġimgħat f'Malta s-sena li għaddiet, bżieda ta' xejn inqas minn 84% fuq l-2012. Kien hemm żiediet sostanzjali wkoll fl-ammont ta' studenti Ġappuniżi, Russi, Torok u mill-Ewropa ċentrali. Min-naħa l-oħra kien hemm tnaqqis fl-ammont ta' ġimgħat li għattaw Malta studenti minn Spanja u l-Italja. 40% tal-istudenti li żaru Malta biex jistudjaw l-Ingliż kellhom bejn 18 u 25 sena, filwaqt li kien hemm tnaqqis fl-istudenti taħt 18-il sena. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Feltom Geneviva Bela dwar l-inżulu tlajja ta' din l-industrija. Qed inġibu studenti jew turisti f'Malta u fil-fatt qed iħallu flus fl-ekonomija. Dik hija dejjem xi ħaġa plus niftakru wkoll li dak li jkun li jiġi biex jistudja f'Malta mhux qed jagħmel weekend break, da dejjem fuq medja ta' 21 ġurnata. Sfidi għalina dejjem ikun aċċessibilità għal Malta. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo u l-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit Lewis attendew għal preżentazzjoni tal-istatistika. Il-Ministru Bartolo tkellem dwar il-bżonn kontinwu ta' eżerċizzji li jiżguraw kwalità f'din l-industrija. Sostna wkoll dwar l-importanza tal-użu korrett kemm tal-Ingliż kif ukoll tal-Malti. Il-Ministru Zammit Lewis qal li rotod ġodda minnu lejn Malta qed iwasslu għal aktar turisti fis-settur tat-tagħlim tal-Ingliż fosthom mill-Ewropa tal-Lvant. Issemmew niċeġ ġodda fit-tagħlim tal-Ingliż fosthom it-tagħlim speċifikament tas-settur tal-avjazzjoni.